La dal partit Nazzjonalista ħareġ il-Birbors jajdu li Muscat ma jajċejn il-Partit Laburista waħħal il-Birbors tiegħu b'risposta li ma Birbors jajdu Gonzi i bis. pax biss. Fistqarrija l partit Laburista għal li Lorenz Gonzi huwa kapaċi ħafna i paċ ħafna qabel elezzjoni paċ ħafna wara u għadu i Imma l-unika ħaġa li għandu xjuri għatrek rekord ta' għedim il-Partit Laburista li komplajajt paċ paċ ħafna dwar il-jobs fi Smart City ma wettax, paċ paċ ħafna dwar tnaqis flim iżda izda kullħat ba' abxie berim għal il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista għal u Lorenz Gonzi paċ paċ ħafna dwar budget surplus imma l-lum il-pajis għandu deficit u din rekord fil waqt li falla l-miri kull sena ta' din il-leġizlatura. Fist' arriel, partit Laburista għall n Negozji xebbaw bil politiċi tal-passat bħal pa Lorenz Gonzi li tajb ħafna biex i paċ imma bat warajh ħalla trek rekord ta' wedi miksura.